Issa se naqra storja jew aħjar leġġenda miktuba mill-mibki George Pisani. Il-leġġenda meħuda mill-ktieb Għawdex joħlom bil-leġġendi. Il-leġġenda jisimha L-għolja tad-deheb u tat-teżori ta' George Pisani. Ftit bogħod mill-Gran Kastell sabiħa u imponenti tintrefa l-għolja ta' Gelmus li dwarha l-Awċin skont kif jassigurana De Soldanis kienu minn dejjem iħarfu ħafna. Dwar din l-għolja sabiħa illi biex tiġi qrib ħafna lejn il-Gran Kastell minn dejjem kienet kikkonsidrata bħala theddida perikoluża għas-sigurtà tiegħu, hemm ħafna ħrejjef u ħafna leġġendi. Tant Abela li huwa storiku Malti, Gianfrancisco Abela, kif ukoll De Soldanis jassigurawna li t-trab tagħha tal-lewn isfar inissel il-Merkurju. De Soldanis, studjuż u storiku ieħor, jgħid li dan it-trab maħdum jagħti id-deheb. Iżda Abela jgħidilna li saru xi esperimenti li minnhom irriżulta li d-deheb jinsab fi kwantità żgħira ħafna imħallat ma' dan it-trab. Għaldaqstant, ma tantx jaqbel illi wieħed jaħli żmienu u flusu biex jagħżel din il-kwantità żgħira tad-deheb mill-materjal ieħor. Dan hu għall-inqas dak li qalu dawn iż-żewġ storiċi dwar din l-għolja gustuża. Iżda l-iktar ħaġa sabiħa li għandha din l-għolja hija żgur il-leġġenda drammatika u kurjuża tagħha, il-leġġenda famuża u eterna tas-sejba tal-għoġol tad-deheb. In-nies tagħna jirrakkuntaw b'dan il-mod din il-leġġenda Awċija. Taħt l-għolja ta' Gelmus kien jgħix flimkien ma' martu wieħed bidwi. Qalb dan ir-raġel kienet għadha qisha qalb ta' tfajjel u għalkemm imdaħħal fi żmien, ruħu kienet għadha ma ġiet xejn mittifsa b'dak it-taħsir illi taftat id-dinja. Imma darba fir-ruħ safja u nadifa tiegħu daħal ħsieb ikraħ li dennes u tebba il-milja tal-paċi li kienet is-saltan hemm ġew. Bniedem rejbi resaq ma' ġenbu, rejbi ġifieri moħħu fil-flus, fir-reba, u qallu taf xejn illi l-għolja ta' Gelmus fiha d-deheb. Inti li għandek ir-raba tiegħek fuq dik l-għolja ma jmissekx kultant tħaffer biex tara jekk għandek xi ħila ssib xi kemm xa deheb ġmiela. Kemm ser iddum taqla l-basal, il-pitravi u l-patata? B'dawn ma tagħmilx flus. Mill-art għandek bżonn taqla d-deheb. Id-deheb biss jagħmlek sinjur. Bid-deheb biss tkun ħieni ma jkollokx bżonn taħdem xejn. Minn dakinhar Sidor għaliex hekk kien jismu l-bidwi ma setax isib paċi aktar. Ħalla x-xogħol tar-raba u beda jħaffer minn filgħodu sa filgħaxija biex isib id-deheb. Iżda kollox kien għal xejn. Fl-aħħar qata' qalbu kien diġà sejr jerġa' jordom kollox meta ġiet xi ħaġa li mlietu bit-tama u fl-istess ħin bl-iskantament. Fqih l-art tfaċċat bħal ħaġa safra tiddi u tlellex fid-dawl tax-xemx illi minn kulura mina għamlita kienet tidher żgur illi kienet jekk mhux tad-deheb għall-inqas ta' xi mettall ieħor prezzjuż. Kompla jħaffer madwarha, issa bħila u b'kuraġġ wisq akbar minn qabel. Sakemm bil-mod il-mod dik il-ħaġa bdiet tikber iktar u tieħu s-sura. Kien qarn ċkejken ta' bima. U kompla jħaffer aktar. Mewġa ta' ferħ u eċitament fl-istess ħin bdiet tiġri ma' ġismu kollu. Bil-mod il-mod tfaċċat ukoll ras ta' bima lewn id-deheb. Sidor għalhekk ġabar il-forzi tiegħu kollha biex ikompli jikxef it-teżor u fl-istess ħin il-misteru. U l-misteru ma damx ma nkixef wara li ħaffer ħofra kbira bidejh madwar dak l-oġġett safrani huwa beda jaqilgħu qajla minn ġo trab. L-għajta ta' ferħ ħarbitlu minn sidru
kif refaw f'riġlejh. Farfru ftit mill-ħamrija u qagħad josservah fid-dawl tax-xemx. Ma kien hemm l-ebda dubju ta' xejn. Dak l-oġġett illi seraq minn ħdan il-ħamrija kien oġol tad-deb. Bil-ferħ ma kienx jaf fejn se jibda jagħti rasu. Beda jiġri lawn u len isu miġnun, jaqbes u jkanta bħal tarbija. Sa fl-aħħar, it-tama tiegħu seħħet. Id-batija tiegħu ġiet imħallsa. Imma wara li għaddew l-ewwel mumenti ta' ferħu ta' ċitament, bdew resqin fuqu l-ħinijiet ta' ħsieb u ta' responsabilità. X'kien sejjer jagħmel huwa b'dak il-oġol tad-dib? Lil min kien se jurih biex jgħidlu sew x'kien, kemm jiswa u x'għandu jagħmel bih. Ma' min kien sejjer jafda qalbu. U jekk ma' min kien sejjer jafda ruħu kellu jitradih u jmur jikxfu u jixliħ mal-ħakkiema ta' dak iż-żmien. Barra dan kien hemm ħwejjeġ oħra li x'kellu jħabbel moħħu fejn kien sejjer jerfgħu issa dak l-oġol tad-dib. Id-dar mellum kien fejn jaqflu u dawk l-nħawi kienu miżawda bil-ħallilin. Dawn l-ħsibijiet qalu tal-biża' bdew jiżnu fuqu. Sakemm bil-mod il-mod l-araq beda jxoqq għalih u ħass ruħu sturdut u sejjer jinstabat mal-art. Għad bil-qeda biex jistrieħ ftit, dak il-ħin ġielu ħsieb illi taħ ftit u xejn ir-ruħ. Amma lajr mill-art, ħares madwaru biex jara kien xem xi ħadd qiegħed jarah, geżru malajr ġo xkora u niżel jiġri bih minn fuq l-olja. Meta daħal id-dar, huwa fetaħ l-xkora u rieħ lil martu. Zabbetta, għaliex hekk kien jisimha martu, bdiet iċċabċab bil-ferħ. Iżda s-sidor kien pront sikkita u issija biex iżomm kollox mistur. X'kien daħal il-lejl, Sidor refa l-oġol tad-deb ġewwa xkora u ħareġ bih mid-dar. Ftit wara, huwa kien qiegħed iħabbat il-bieb tas-Sur Pupull, negozjant tal-qoton, u ħaġa waħda mal-ħakim ta' dak iż-żmien. U hemm nieqfu bl-ewwel parti tal-istorja tagħna.